Kieġobkom nagħtu bidu għall-Ewkaristija bil-kant miġbura l-koll madwar l-artal. Miġbura l-koll madwar l-artal, il-poplu ġdid li ġbar, natu kull ima xandru, sultan tas-sema u l-ard. Mil-kodba mqazza nisimgħu, tkellimna l-lum fi skiet, il-kelma tiegħek tkun id-dawl nikeċċi dlanijiet. Fl-isem tal-Missieru tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti l-ewwel nett nixtieqilkom il-koll l-għodwa tajba, inġbarna eżisħuti biex niċċelebra l-Ewkaristija fil-bidu ta' dan il-jum, ejjew għalhekk nitħejjew b'umiltà billi fi skiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijiet tagħna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejren noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Tonina u Karmenu Borċ. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tixborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdejl ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintejn. Ħuti, Kristu ma bagħatnejx biex nagħmmet, iżda biex inxandar l-Evanġelju, mhux bi kliem il-għarf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-predikazzjoni tas-salib hija bluwa għal dawk li jintilfu, imma għal dawk li jsalvaw għalina hija l-qawwa ta' Alla. Bħalma hu miktub, naqret l-għarf tal-orrief inwarrab id-den tad-denin. Fejnu l-għaref, fejnu l-iskriba, fejnu l-filosofu ta' din id-dinja. Forsi Alla ma bellaħx l-għarf tad-dinja. U billi fl-għarf ta' Alla id-dinja berfa ma rfitx l-Alla, Alla oġbu jissalva lil min jemmen bil-bluwa tal-predikazzjoni. Għax il-Lut jitolbu s-sinjali u l-Griegi jfittxu l-għarf, imma aħna nxandru l-Kristu msallab, skandlu għall-Lut u bluwa għall-Griegi. Iżda l-dawk li huma msejħin, sew Lut, sew Griegi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-għarf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmejn. U d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmejn. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla.
għas-salm inwieġbu flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej jixirqilhom ifaħħruh in-nies sewwa. Faħħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa b'10 kordi. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għax sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedel ta' għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Il-mulej jixejjen il-fehmiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli, imma l-fehma tal-mulej tibqa' l dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Kjoġobkom umu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Isru jitolbu l-ħin kollu biex kunu tifilħu tieqfu quddiem bin il-bniedem. Alleluja, alleluja, alleluja. Naddaf li mulej fommu qalbi biex nara fin xandar sewu kif jixraq l-Evanġelju mqaddes tiegħek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewwiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ ma ħadux żejt magħhom, waqt li l-qlejn ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-kull ħadu min-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjat ara l-arus u ħorġu l-qewħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-laqlejn: Għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu: għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għal festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu x-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda weġibhom u qal: tassew ngħidilkom lielkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna noqogħdu ftit bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir fuq dan il-qari li smajna llum. Dil-parabola li għandna kemm smajna llum eżisut hija tassew sabiħa u fija tifsira tassew interessanti. Ġesu jaqbad ċena li kienet tiġri fi żmienu u xekk l-arus flimkien ma' ħbiebu kien jitlaq mid-dar tiegħu u jimxi lejn id-dar tal-arusa fejn jiġi iċċelebrat it-tieġ. Mat-triq kienu jistednuh jidħol id-dar, forsi tuħ xi ħaġa xiekol jew xi xrob, u allura ħadd ma kien jaf x'inhi ħajasal eżatt. Ġesu dix-xena jibdilha ftit u xekk l-arus iddawwar ma ġie. Min huma dawn l-10 xebbiet jew aħjar x'ifissru dawn l-10 xebbiet 5 boloħ u 5 qlin? Eżisuti dawk ix-xebbiet huma aħna. U jgħid Ġesu xebbiet għax dawk huma r-ruħ tagħna eżisuti, ir-ruħ tagħna. U x'identifika
il-persuna u xek, ir-ruħ li hija għaqlija u r-ruħ li hija bela kif jgħidilna l-Evanġelju. Innu taw ftit, kollha kellhom il-musbieħ jixel. Dak il-musbieħ sħuti jifisser il-fidi, id-don tal-fidi l-Alla jatina u li Alla jagħtih bl-abbundanza lil kull min iridu żgur li jagħtihulu sħuti. Però huwa d-dover tagħna li f'dak il-musbieħ nibqgħu nżidu żejt imbagħad Alla d-don tal-fidi jagħtih b'xejn u b'ġenerożità kbira u bl-abbundanza. Però mbagħad kulħadd irid jieħu ħsieb dak il-musbieħ tiegħu. X'jiġifieri żżid iż-żejt fil-musbieħ u li jkollok iż-żejt fil-kwies? Sħuti jfissru diversi affarijiet, però ovvjament fisser dak kollu li nagħmlu biex nieħdu ħsieb il-fidi tagħna. Allura nieħdu sehem fil-quddiesa sħuti. Għaliex konna ngħidu hekk li min ma jieħux sehem fil-quddies nhar ta' ħadd huwa dnub serju. Għaliex? Għax jekk mingħajr raġuni serja ma tieħux sehem fil-quddiesa tal-ħadd, ix-xitan jibda jfessfislek jgħidlek huwa x'ġarab daqshekk u billi ma smajtx quddiesa u bil-mod il-mod mingħajr ma tintebaħ, l-importanza tal-quddiesa tibda tintelef f'ħajtek u x'telfa kbira tkun għamilt. L-istess is-sagrament tal-qrar, is-smieħ tal-kelma tal-Alla sħuti importantissimu, il-karità tal-proxmu, sħuti forsi dawn l-erbara talb ta' kuljum, il-quddiesa b'mod speċjali tal-ħadd, meta nistgħu wkoll fost il-ġimgħa l-qrar u xekk sħuti. Il-qrar nħobb insejjaħlu jien il-mera li turina mhux kif aħna minn barra, imma kif aħna minn ġewwa li żjed ħaġa importanti ma nittraskurawx il-qrar sħuti. U l-karità tal-proxmu ma bħas-saqajn tal-mejda tal-fidi tagħna jridu jkunu hemm l-erba' li huma flimkien biex dak il-musbieħ ikompli jixel. U għaliex sħuti xejn il-boloħ għamu f'tofsa lejlu talbu lill-oħrajn, l-oħrajn ma tawhomx miż-żejt tagħhom. X'ifisser? Ma ridux jagħmlu karità? Sħuti ħadd ma jista' jieħu ħsieb il-fidi tiegħek għalejk. Jien nista' nitlob għalik, imma nitlob għalik biex inti tiġi f'sessejk u tibda tieħu ħsieb il-fidi tiegħek int, dak ħadd ma jista' jagħmlu għalik ta'. Nisma' ħafna ġenituri kemm nitlob għat-tfal li jerġgħu jibdew imorru l-knisja kemm ħaġa sabiħa. Però sħuti kull wieħed u waħda minna għandu d-dover u personali li jieħu ħsieb biex dak il-musbieħ ma jintefiex. U dik il-biċċa xogħol ħadd ma jista' jieħu posta u xekk. Int tieħu ħsieb il-fidi tiegħek, tgħin lill-oħrajn biex jieħdu ħsieb il-fidi tagħhom. Illum għalhekk nitolbuh bil-qalb lil mulej biex dan id-don tal-għaġeb li huwa l-fidi, għax il-fidi tafu x'inhi u xekk sħuti. Il-fidi hija r-relazzjoni tagħna mal-Alla ta'. Ara ma naħsbux il-fidi hija set ta' veritajiet li temminhom ġo moħħok ta'. Ħafna jaħsbu l-fidi tfisser li temmen li Alla jeżisti u hemm fuq jagħmel fattieħ u inta hawn nisfel tagħmel fattik, dik mi fidi xejn. Il-fidi jfisser li ta' kuljum inti tibni u tgħix ir-relazzjoni ma' Alla. Tgħix tajben ta' Alla, tgħix ta' bien ta' Alla. Titkellem ma' Alla, tiftaħ qalbek miegħu, tħallih ikellmek. Dik hija l-fidi sħuti. Għalhekk nitolbuh bil-qalb illum il-mulej għalina biex qatt ma nittraskuraw il-fidi tagħna għax ninsabu fi żmien li ma tantx jenna. Qegħdin naqtfu kontra l-kurrent. U nitolbu mod speċjali għal dawk fost ħutna Maltin u Għawċejn barranin huma min huma li forsi traskuraw jitilfu l-fidi. Biex il-mulej imissil qalbhom u jaċċettaw il-grazzja tal-Alla u jerġgħu jaċċettaw dan ir-rigal tal-fjamma tal-musbieħ u jimlew il-kwies tagħhom bil-prattika tal-fidi biex hekk ikunu jistgħu dan id-don imprezzabbli li xejn u ħadd ma jista' jifridna minnu laqqas il-mewt jekk ma rridux aħna u x'hekk nieħdu ħsiebu biex fl-aħħar mill-aħħar ġurnata waħda
nistgħu ngawdu l-Alla għal dejjem f'imħabba perfetta, ferħ li ma jieħudunna ħadd fis-saltna ta' dejjem. Amen. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. In-nisrani huwa dak li jkun kapaċi jisar fil-qalba tal-lejl fl-istennija tal-arus. Nitolbu lil Mulej biex jenna narfuh kull darba li jiġi jżurna bil-grazzja tiegħu. Inwieġbu għalhekk ejja Mulej salvana, ejja Mulej salvana, sabiex l-insara jivvalorizzaw il-ġisem bħala strument ta' mħabba u mhux ta' pjaċir egoistiku. Nitolbu ejja Mulej salvana, sabiex il-bnedmin kollha jimpenjaw ruħhom biex jibdlu d-dinja skont il-ħidma li Alla fdalhom f'idejhom. Nitolbu ejja Mulej salvana, sabiex dawk li qegħdin jgħixu bla ma jafu minn fejn ġew jew fejn sejrin iħossuhom milquha minn Alla u li jistenna lil dawk li ma jistennihom ħadd. Nitolbu ejja Mulej salvana, sabiex fit-talb tagħna aħna ma nfittxux biss li Alla jaqdi l-bżonnijiet tagħna, imma nippruvaw nifhmu wkoll xi jrid minna. Nitolbu ejja Mulej salvana. Ejja Ħuti l-ewwel nett insellmu lil dak kollha li jsegwu din l-Ewkaristija bil-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, mod speċjali dawk kollha li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jieħdu sehem fil-quddies jew x'hekk preżentament u x'hekk fil-Knisja. Niftakar fl-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali u dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. U nixtieq niftakar ukoll Ħuti u nixtieq nitlob ħafna għalihom, dawk kollha li forsi jħossuhom waħedhom, dawk kollha li forsi din iġorru xi toqol moħbi fil-moħħ u fil-qalb tagħhom li ħadd ma jaf bih, biex ma jħossuhomx waħedhom, jiftħu qalbhom għall-imħabba ta' Alla, ifittxu l-għajnuna tal-oħrajn u jsibu min iħobbhom, min jgħadurhom, min jissapportjahom u x'hekk fil-mixja tal-ħajja. Ejjew fiskiet il-kol kemm aħna nofru lil Mulej it-talba personali tagħna. U Alla ta' tiba bla qies li għamilt kollox għal ġid tagħna, eħlisna minn kull ma jista' jfixkel il-laqgħa tagħna miegħek u isma' talbna bi Kristu Siedna. Imbierek int Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt kollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif li jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej il-bżuniti u d-dnub tiegħi naħħili. Itolbu Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Int Mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni tkun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u s-sliem bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna
sewwa xxieraq tas-sew mis-sier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-kelma tiegħek li bija għamilt kollox li jinbattulna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġni u għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna, Tonina u Karmenu Borġ. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sekk tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimula dal jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek aħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu ħarisni. Id-dem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja. Tinna kelma Ġesu bin Alla, aħnem minni għaxet tajin, ulu dan ġismi dan dem li xorbu, u lan ġustaġ
Saltan dejjem fost il-bnadmin. Eżisħut illum il-ġimgħa, il-ġurnata li tfakkarna li ta' sikwejt għandna nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab. U x'hekk ejjew niftakru f'dak li kien jgħid San George Preka. Il-Ġesu kurċifiss kien isejjaħlu l-ktieb il-kbejr. Eżisħut il-kurċifiss Ġesu msallab għandu jgżejjen id-dar tagħna. Għandna nsibu ħin li nkellmuh u nħalluh ikellemna, nqumu bil-wieqfa. U nsellmu lil Ġesu msallab billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Ħenna għalina mulej watina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula l-isbaħanja bil-ferħ tal-qlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbu.